Sa Diċembru Villa Bigi fil-Kalkara se tinbidel f'ċentru interattiv tax-xjenza. Il-proġett li kien ilu maħsub li jsir għal dawn l-aħħar 5 snin beda jsir realtà minn April tas-sena li għaddiet meta beda x-xogħol ta' restawr. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando fisser kif l-ikbar sfida tal-proġett kienet li dan il-bini antik ikun tajjeb għall-użu l-ġdid tiegħu. Il-bini kien f'stadju totalment dilapidat. Fil-fatt ġena rappresentati b'numru ta' challenges, partikolarment f'binja waħda partikolari. Dejjem imma esiġejna li l-ewwel qabel kollox neħdu ħsieb il-health and safety issues, għadana kint tipprova taġġel meta tkun qed taħdem fuq dak it-tip ta' xogħol jista' jkollok xi traġedji. Iċ-ċentru interattiv se jkopri 22,000 metru kwadru ta' art u se joffri faċilitajiet ġewwa, barra, siti għall eżibizzjonijiet temporanji u kif ukoll ċentru interattiv. Dan fil-waqt li jżomm partijiet ta' Villa Bigi fil-forma oriġinali tagħhom bħal entratura oriġinali mill-Port il-Kbir. Pulicino Orlando stqar li ħafna mix-xogħol huwa lest. Ir-restawr apparti minn binja waħda partikolari li kien hemm il-foundations tagħha sibna li huma fi stadju ħażin ħafna huwa prattikament totalment lest. Fil-fatt ħanibdew sal-installation tal-interactive exhibits minn Settembru il-qudiem. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg esprima sodisfazzjon li x-xogħol infrastrutturali se jitlesta f'inqas minn sentejn għaliex dewmien fit-tlestija seta' jipperikola l-fondi Ewropej li ffinanzjaw il-maġġoranza tal-proġett. Fl-istess waqt is-Segretarju Parlamentari Krista Ġust qal li dan iċ-ċentru interattiv mhux biss se jagħti iktar valur lin-nofsinhar ta' Malta iżda se jgħin ukoll biex iktar tfal u żgħażagħ jażlu li jistudjaw ix-xjenza. Iċ-ċentru interattiv tax-xjenza mhuwiex l-uniku proġett tal din iż-żona, kif is-sena d-dieħla se jibda proġett li jirriabilita iż-żona tax-xatt ta' ħdejn Villa Bigi.